Suġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Isem? Richard, ta' Ġiljen. La. Le, il-mara tiegħu Ġiljen dak ir-raħal kulħadd ta' kiellu ma jistax boss bil-mara vera sabiħ. Ekku. Tara. Sewwa. Għandek xi suspett minn seta' daħal jisraq il-meba? Ma nafx ta' dar bil-lejl minn seta' daħal ngħid jien. Ħaġa li laqqasser u ġej. Imsem, ma tantx hemm xi serqu ta' Għaxa, Felix, x'taħseb? Ma jkollokx għalfejn toqgħod tajt minn ġo karozza? Noħduha? Noħduha? Kont ngħidlek kieku kont ħallil, imma jiena pulizija ma nagħmilx dan affarijiet. Kont qed niċċajta. Jiċċajtaw. Allura rajt il-ċaħat suspettuż dil-ġimgħa. Il-mara tiegħi. Qed titwaħħal fil-mara. Imma x'għad niżżel int. Aħna l-irġiel mhux dejjem hekk meta naqra xi ħaġa awtomatikament iwaħħlu fil-mara. Veru ta' għandu raġun. Allura hekk mhux il-mara min, forsi xi ħadd ieħor? Min seta' kienu? Ftakart fit-telefonata li kont irċevejt tard bil-lejl kien ċempilli Father Robert. Tajt ngħidilhom. Imma Father Robert u l-mepa mhux nifhemta. Bil-fors li kien hemm xi ħadd ieħor wara l-istorja u min seta' kien. Tajjeb, rajtu xieħ! Imma jemma nara li fija xej ħażin, ta' għax il-babi għalli li kull ma jqabbadna Ernest, kollox ikun fih il-kolazzjon. Korruzzjoni. Jemma nafx li tagħmel fajl fil-wiċċ u x'korruzzjoni jew le. Mela għandi wieħed vojt ta' min? Ta' da. Liħor bil-lumi? Għandkom naqażabbux min jrid. Titfaħħolux taħt imnieħru tibda tarom tilajn waħda x'jiġbidha arak bini, mbagħad flok tpixxi bibi, tpixxi olive oil. Ma jismax, imma jara balliju, muraqla d-dalt. Kull ma rridu nagħmlu li konvinċu li xi ħadd mill-meba illi jaqbad il-fajl ta' Ernest u jitfa' fuq daqshekk. Jiena qabel ngħidlek iva, irrid niċċekkjaw ġnub jew le. Ara kappellan, niftaħlek xi ħaġa? Le, tagħmilli xejn għax il-lejla rrid inqaddes fit-tard u waqqas inkun naf xi ngħid inkella. Anke bejnietna tanke ma tkun f'siktek tottazaq naqalem wala u inti. Huwed fuq kappellan. All right, mela, għamilli whisky doppju, fl-xkun sparkling water kbir u ġib li żewġ pakketti għat naqqir. Grazzi, Salf, Kif waħħaluli, għamil tal-pulit jien. Għattu, Ton, għandek first aid, Ton! First aid, għandi għaw, tiħi żewġ xokjaturi fil-kas. Mur, ejja, mur! Kappellan, jimporta nitkellmu ftit. Ejja, mela, ejja. Kollu sew, ibni. L-ewwel net, Fader, berikni. Kon imbierek, ibni, kon imbierek. Fader, ħanajdlek, għalix xtaqt inkellmek naqra l-ġim. Jekk ikollok xi karti, files fuq xulxin. Għal-mandi ħafna jim f'uffiċċju tal-kappellan u jkun hemm il-kontijiet ta' dawk ma niftaħhomx jiena għax dawk jiena nibża minnhom. Dawk fidej Father Robert inħallihom għax dak għandu gazz, X'tagħmel bihom il-kont tad-dawlu l-imma mbagħad. Inħalli fidejn il-mulej. Kemmu sabiħ li tkun temmen daqsek, għara x'fidi għandu, ta' Jiena nafda ħafna f'Ġesu. Infatti jiena nagħmel kollox bħal Ġesu. Bħal pereżempju dal-għodu. Kont miexi u sibt 5 euro mal-art. Malli ġbarta, issa din kieku Ġesu x'jagħmel biha? Ma nafx. X'għamel? Jagħmel bħalma għamel fit-tieġ ta' kana, jeqliba imbit. U hekk għamilt jiena mort antros
xtrajt flix kun imbit u l-lejla warik la fenek. Jena ġamuru l-files. Jekk għandek munza l-files u taqbad il-file tal-qiegħ u titfaw fil-wiċċ. Dak jiġi n-nob. Stenna x'di fija ħsieb, Le, ma naħsibx li huwa gnub. Għax ifimni, u li semmi huwa il-ħwejjeġ u n-nisa. Laqas. U l-fajs le. Serraħt li rasi mela, sur kappellan. Tara kemm nifhem Frenċon. Mela aħna ħammuru nkomplu sur kappellan. Berikna. Kun imbierek ibni. Morru, morru. Ajma xulxija! Offri għal-bambin loġi. Ilek namel, offri għal-bambin. U whisky għal-kappellan. Et nejdlek għax naħseb li nsejt, mux Le, mux ħalli għadu miskinu. Ma ġara xej. Erħilu l-whisky. Issa nirranġa jiena, għari. ħatlek 10 euro, sewa ħalli nkun ġibbit tips kollox. Mu. Kon imbierek ibni. Pini, tinsiex dak l-speech, il-lejla konfront dirett mal-kap tal-oppożizzjoni, nofsi oħra. Għawni, ċejf, tiġa lest u ktibtu, kem niprintjaħ? Tajjeb, mela ħammuri, l-umbat narakom. Kemm id-dejja minni justja. Ejja, nħensu għax il-lejla taħra l-bicċa. Bini, għandi idea ta' x'nistgħu nagħmlu lil dak tal-mħeba. Nikdbulu itra ta' teddid. Tajba. X'tajba? Mela inti taħseb illi jiena nista' nikteb itra, ili ma nikteb itra minn it-tut inferi. Għandha t-tieni ta' 6 senniet ja bala. Issa min jekk mhux il-ħabib tiegħi li qed jaħdem Kastilja bis-saħħa tiegħi ħaj jikteb litra miegħi. Jaħli! Taqbelu? Ifhem dejjem użajt l-istess kelma, imma ejja, nżu, ejja. Mela ibda hekk mal-ewwel. Ibża. Ibża lex ħanibdew. Dir fren jew xaffarijiet daw, ibża. Mbagħad urih li isna nafu fuqu illi isu naħdmu miegħu qed tifhem? Iltqajt miegħek u ddejjaqni. Imma isek strada stretta wara l-flyovers. Mhux eżatt kif għadlek imma tajba, kompli. Issa jgħidu biex il-fajl minn isfel jitfgħu fuq. U għal mod drammatiku, Pini ta' Pini, ejja. Naf minn int, naf fej toqgħod. Tajjeb. Għalina isek sħab, xejn tisparixxi inkunu kontenti. Full stop. Printja, tajba, printja. Pini, 5 minuti oħra. Ejja, ġej. Sur President, illum se nindirizza lil kap tal-oppożizzjoni. Lajklu jew, lajklu? Lajtlu, ta' imma bil-polit, ma xi speech dak. U nibda billi ngħidlu. Ibża. Int qajt ma' ħafna nies li jdejquni f'ħajti. Imma int strada stretta wara l-flyovers. Irrid ngħidlek. Taqbad il-fajl minn nofs u ttellaw il-fuq. Għax inti qisek li sħabak era li malli titlaq kulħadd ikun ferħan. Fejnu? Maraħ, fejnu? Kalma naqra s-sansa nufux immorru l-ura. Mux nikkalma bħalissa kintik daqqa ta' fejn issek fi żmien il-kafallieri nerġa'. Tajba li Pini, arak fl-assentju rukbir kif ħat il-bis għal-helmet b'dak l-immieg. Jekk jogħġbok, tieni ċans nispjegalek. Ma rrid tisma' xejn, ara tlaqt il-barra. U fuq kollox, hawn jien il-Prim Ministru. Jekk se nibqa' fuq kollox il-Prim Ministru wara dak l-speech li tajt. Int titlaq lil barra issa, barra! Ħanoħroġu l-lek, baby, meta Barra, issa! Zommona, ejja, Pini, imxi, ħaffef!
X'dwejja għandi. Taf xi speech għadni kemm tajt jiena. Ma jinxfettilli, ma waqafx. Ikkalma. Ikkalma ma ġara xejn. Issa m'hemmx tagħmel. Ħalli fidi, tinkwetax. Issa nirranġa kollox jien. Mhux se terġa' tiġri għadi. Żgur, mhux se terġa' tiġri. Tlift il-ġab! Tortijak! Ejja, ġirafejja. ċerab dik, mux ġiraf, ċerab! Għatta l-fejja jidula ġiraf għat forsi għax tibki. Naqat xaġa tal-Ingliżi, insomma, u għajja toħax tinkwetejja. Mux se taħfilli, mux se taħfilli. Dek issa nirranġalek jiem maħħa tħabbilx rasek, ejja. Se tajdila. Tħalli fejdi, well, there's a willy. There's a willy. Minti titnejjek. ċara. Bdiħa Tom Hort. Tintenċat, ħalli fejdi. I got you. I got you. Għafżajtkom jien biex ma tagħmlux kmerijiet u ma tagħmlux ċuċati, għax meta tagħmlu ċuċati tkunu qed twaqqgħu r-reputazzjoni tal-Prim Ministru. Allura issa jiena qiegħed hawnhekk għax ngħidu l-verità m'hawnx post tisbaħ minn hawnhekk biex tmiċċi mill-quddiem ngħidlek li inti surpini. Il-ġob tiegħek laqsjek. Ija Fred, għadhom kemm ċepruli mill-partit u qalu li ninsabu fuq il-gazzetti fuq l-speech li għadni kemm tajt. Pini. Proset. Ma kellix fiduċja fik, ta? Imma nista' ngħidlek li f'qajnihom. Imxi miegħi ġewwa. Kera, illi meta tiġi biex tajt xi ħaġa u mbagħad xi ħadd jaqtalek il-kliem veru tinħaraq. Jien tiġri li ħafna għax impalla naqra fil-voj. U tal-limt allura nitħak bija nnifsi. Però inti mid-dera tiegħek ma tantx inti bniedem milli tagħmel dan, għalhekk sakemm titgħallem titħak bik innifsek, ħanieħu ħsieb jien, ħanitħaq bik. Waqajt hemmhekk. Ħuda bil-maħta tal-pini. X'tagħmel? Inżel minn hemm dak li mnieħer mill-ewwel tinkixef. Vera, ta' minn kullum kien jidher. Missak netfol werba pannelli, naħseb joqgħodulu għaftu żżala. X'intom tagħmlu? Tajja, ġiet. Qed nispijjaw. Nispijjaw? Fuq il-bejt tal-Knisja. Itlaq tagħmel. Ija, u tnej bla ħwejjeġ. Ma jmisskomx tisħu għasintkom imxenqin. U intu kol qomt, le, jena mux lejn dawk edin ħares jena. Mara, lejn l-ardu li tal-lom ta' San Clement, ħares daqxin, ħara. U allura b'daqse? Rajtu xieġi għajdlek, Ara naqa, għal min is-salla b'Ġesu, U immittu fil-Bibja wkoll. Fej jgħidulek illi bis-saħħa tiegħu namlu affarijiet kbar. Wejjeġ kbar. Issa, mara, rajtom xarblu tellhom, Issa aħna rridu namlu. Wieħed ikbar. X'għan ninqas aħna minn ta' San Clement aħna ta' Sant'Anti. X'għandna? Xejn ma ninqasu, anzi għandna iktar barra l-arblu. Alla jbierek. Mux nifhem tani. Ħanamlu arblu ikbar kif hemm fil-Bibja. Fil-Bibja? Fil-Bibja. Ara ħin, toqgħodu xtaħlu ħin ma' min suppost jemmen x'għandna bżonn biex ikonna arblu ikbar. Mela, arblu ikbar sur kappillar. L-ewwel qabel kollox għandna bżonn zokk ikbar. Zokk ikbar. U mastru daxxa. Ugo kien mastru daxxa. Allura dak jagħmilulna żgur. Mela, magħluqa dik. Tajjeb, issa, kemm jiġina da bħala flus, kemm jiġina? Lilhom ġihom 1200, Mela, araw xomelija ġejja u aħna nixbru 2000 irridu nixbru. Ġenda,
Ġen! Eħe, ġen da! Issa ngħidlek x'inhu ġen, l-antella u dak l-arblu daqsix. Noħroġ minna wara, noħroġ ma' bis-suttana u hekk nibqana Permess inti u l-komjena. Jonna l-kappellan. Jasra, permess ma' il-meba. U da zobbaba ta' meba jerġgħu jidħlu għaw ukoll. Il-meba. Il-meba. Eħe, hemm dak jaħdem hemm x'ismu Panissa, ir-raġel ta' Ġiljen. Dak għandu xi ġob vera ta' ċajt joqgħod jirranġa l-fajls wara xuxin. Issa taħseb li naħseb jien. Fuq l-arblu. Le, fuq il-meba. Le, fuq il-meba naħseb, ma tarġax laqba tuddurek, għax xi darba ħataħsad li wiċċi b'dal-imnieħer, jew għajnejja. Sorry. Isimma u il-pussi x'jaqlala. Tija pussi. Imma intom it-tnejn jiġi moment li ma taħsbux dwar is-seks jiġi dal-moment. Temmen fader, aħfilli fader imma moħħi fuq. Fader il-mulej dak jaħfillek. Ma laħfilli, hej, imma mhux jien tagħmiltni, jien mhix għandix naqsam, jien kollox. Tieni xi ħaġa ħanorik kif jiġrili. Naf eżempju dik il-gallerija. Tista' taħseb fuq is-seks mill-gallerija. Giulietta. Giulietta gallerija, enti żomma u jiena. Ara ma jfettilkom xi tnej li intom nieqfu miskom tisfu. Ejja, fader, meta ma konx fader kien hemm dik Marija li toqgħod warajna, kont tgħidilha Marija, inti żomma u jiena. Ma dak kien żmien ieħor, tista' tgħidu li għalfejn ġibtuni hawn f'nofs tal-għid dis-sirda. Ġejna frodu konna nidru, ma ġejna fil-għaxija biex ma nidrux. Ħalli għalli aħna ma minti peress li jizmar fader ma nafx fiex inti daru ma tidix. Għax kanġi fader ma lambi. Ma nitfixklux. Ġejna hawnhekk biex inċemplu lir-Richard ta' Ġiljen u ngħidulu biex il-fajl tal-pipe minn isfel iġibu fuq għax inkella noqtluh. Inti teddu. Ma mhux vera noqtlu. Hekk ħatajdlu. Allura hekk qed tagħmel. U jgħidu mhux bħal tal-Knisja jgħidu l-istorja ta' Adam u Ivan. Mhux ta' vera ma biex talmu fader. Dik Eva jisimha mhux Ivan. What's in there? Ejja, se nagħmlu. Nibda jien? Ejja. Għam salaw. Isma. Prova l-ħnek. Il-telefonata daħlet waqt li kont rieqed fuq is-sufan. Marret għajni bija waqt dal-programm, wow, x'ismu brillanti. L-opju għalija dal-programm ta'? Hello. Hello, it-minid. Għajt il-raġel tijak. Nixħada, meta jimur għaxxal. Dak riqet issa ċempillu għada fil-ħodu. Bat jgħidu li tal-gvern ma jaħdmux. Anka fid-disa ta' fil-għaxija ċemplu. Ġibha prova jgħajja. Fini, sottim li għalek għalli l-ħnek jil-bombja. Hello. Hello. Għajt l-raġel. U paċenzja ċempillu fil-ħodu. Ejja, Bobby, Ejja, Bobby. Għalix. Ejja, Bobby, għax intaqwa minn nafda la fuddata l-axxillum ta' meta konna zakuna intafaw, li kien juqot jitċajta, jċambel il-restaurant. Għamilom il-vuċi ta' Denver tal-kartun, ejja. għax missi. Ejja, mill-jena xinu konta hobbu l-Denver, ejja, mill-jena. Tifux. Għamilha tal-annoni u ta' xarabon. Hello, Pep. Jina anonime. Għamilna ta' xitana jeda xita. Ta' xitana jena ħana merġa. ċajta. Ejja. Jina xitana. ċempillek ejja. Dil-vuċi. Ma jħanwer bila. Ejja, ċempilla fħade. U ejja, kudab ċajta ejja tħanax. Sejdej uni dam. Hello. Nkellem il-raġel. Hawn, Fader Robert, issa qed narfek. Għarfit. Li hija nara maħnu għajimtu, all right. Biex nkellmu fuq l-arblu ta' naf li daħin. Richard! Hawn, Fader Robert għalik. Dal-ħin, Father Robert. Hello, Eddie, Father Robert. Smajtu stram ta' kenar il-Father Robert? Beda jkellimni fuq il-permess tal-arblu. Pero fl-istess ħin ċempilli ftit tard biex jitkellem dwar il-kustjoni.
Anka dal-għodu qabel is-serqa li ġrat il-lejla, waqt il-qoddiesa 6 qabel ma mmur għax-xogħol. Rajtu pjuttost tajjin. Ifhem, peress li l-Knisja qed jirranġawha, il-qoddies qed issir fil-kannierja u allura dawl ġabax u xogħol li jagħmel il-kappellan dikinhar. U nixtieq nibda b'ċajta vera ħelwa. Issa, għalfejn min ikun qasir għad ma jista' jkun kuntent. Ejja, min jafa. Ħanejdilkom jiena. Għax għad ma jista' jilħaq il-kontentizza. Tajba, vera, tajba, sajja. Iqfu. Issa jiena din iċ-ċajta qedtilkom biskop. Qedtilkom din iċ-ċajta biex nurikom kemm min ikun qasir kemm ibati. Ara, ħarsu dawra madwarkom. U għejduli x'qegħdin taraw. Ħarsu dawra madwarkom. Ħarsu. Ix-xurtjati intom, għax intom twal u tistgħu taraw kollox. Imma minu qasir ma jkunx jista' jara kollox u dan biskop qed ngħidulkom għaliex dan huwa l-messaġġ illi rridu waslu għalhekk irridu nresqu lejn in-nies lejn ir-reliġjon. Pereżempju, aħna għandna l-arblu huwa iqsar. Allora kif ħanwaslu l-messaġġ? Għandna bżonn intawlu l-arblu tal-parroċċa tagħna. U għalhekk ħoti, u għalhekk se nitlobkom illum tkunu ġenerużi. Se nitlobkom illi toħorġu 100 euro kull wieħed mill-puntakom ħalli nkunu nistgħu intawlu l-arblu tar-raħal tagħna. Imma aħna m'għandniex flus fuqna, jien 30 ċentesmu biss għandi. Tinkwetax Ġiljen, fil-każ ibatom li Revolut. Nitremmel. Allura, jekk mux nubal, x'ma ġejniex fil-ħodu għednilu jdawar il-files. Mux nub żgur, ma kif jgħidu għawdi kolluzz. Korruzzjoni. Dak nub. Żgur għall-infern. Ux għall-infern, kieku vera bil-kolluzzjoni tmur l-infern, kieku l-ġenna vojta, speċjalment mal-timmem żgur, qed ngħidlek jien. Kollum kien. Issa xerridu nagħmlu. Niftħu l-bieb u nidħlu l-bidu. Għalajt, għalli fidi. U taqbaċu tidħol, għax naħseb għaw l-alarms. Ej, ifta. Pin, ftaħt? Lija. Ent kif taħt? Mux bil-bieba wara. Niftaħlek jien? Ħajja. Nissara mal-bib. Għaw, jemnalla bil-balaklava għax kont ninaraf żgur. X'ma tinaraf, xek ċaħt ikun jafek, ħajarfek mal-ewwel, għandek arblu f'nofs wiċċek bini. Ismani, alarms ma kienx għawux. Kieku ma dax. Imma insomma, għaw alarms iduqqu anka minuta wara. U le, minuta ili hawnhekk żgur. Imma mhux minnhom iduqqu 5 minuti wara. U mela allura nistgħu ngħidu li sejf u alarms m'hawnx. Bini! Rabla bil-post! Iċċassat! Ara kif ġabhom 4-5. Dan isborhom xaġeb. Ara, ċemplu lil-minu karigat u għedulhom li provaw jisirqu l-mepa. Fenna f'minu karigat. U jħassrat, tistaqsi huwa x'għamel il-bieraħ. Fejn nafu għax għamil, minu? Jina taġġibni kif naxxilek tidħol pulizija inti. Għax il-ranġar l-raġal toħtob għad polizija, għad naħdem ma tat-tajer. Savolja, biħdeja kultant kif osni għadni naħdem. Ħaddem naħam moħħok.
Aħna last għandna ritratt ta' president ta' xi joħsib hu inkarigat. Mela hekk, stenni hawn xi ritratt ta' xi ħadd li inkarigatu. ħaċċempel minn karigat. Lil mi ħaċċempel? Minn karigat. Dal-ħin ħaċċempillu. ħa għamel? Joffendini?